fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-għodwa tajba l-kulħadd u f'isem il-mulej tqajna hawnhekk biex nisimgħu l-kelma tiegħu fejn imbagħad nirċievu wkoll l-ikel tal-ħajja l-Ewkaristija. Sa jgħidilna llum il-mulej illi l-osservazzjonijiet tal-liġi trid tkun frott ta' konversjoni tal-qalb. Għodu attenti biex nisimgħu l-kelma tal-Alla, speċjalment il-Vanġilu, biex jenna ngħixu realment ir-rieda ta' Alla. Qabel niċċelebraw il-Quddisa u kif jixraq niċċelebrawha billi nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej, int is-Salvatur tagħna, mulej ħnina. Kristu, int ir-raj tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej, int is-Sultan tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Udisa din nofruha b'sufraġġju ta' Leli Grima. Nitolbu u Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tjiba għat-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lud. Ħuti, Alla mhux se jkun hekk inġust li jinsa dak li intom għamiltu u li mħabba lu rejtu lejn ismu meta qdejtu u għadkom taqdu lill-qaddisin. Imma jien nixtieq li kull wieħed minnkom juri l-istess ħerqa biex it-tama tagħkom tilħaq il-milja tagħha sal-aħħar. Ma nixtieqkomx li taqgħu fil-qas imma li tgħixu fuq l-eżempju ta' dawk li bil-fidi u s-sabar jiksbu il-wediet. Meta Alla għamel il-weda lil Abraham billi ma kienx hemm aqwa minnu biex jaħlef bih, ħalef bih innifsu u qal: inwiegħed tassew li nimlik b'kull barka u nkattarlek nislek bil-bosta. Hekk Abraham kiseb il-weda wara l-istenna bis-sabar. Il-bnedmin jaħilfu b'min hu aqwa minnhom u bil-ġurament li jissaħħaħ kliemhom jaqtalhom kull kwistjoni. U hekk Alla, meta l-werrieta tal-weda rid jurihom mod aktar qawwi li r-rieda tiegħu ma titbiddilx, rabat lilu nnifsu b'ġurament biex bis-saħħa ta' żewġ qatti li ma jitreġġewx lura u li jagħtu xhieda li Alla ma jikdibx, aħna li sibna l-kien ikollna qalbna qawwija sewwa biex niksbu it-tama li hemm lesta għalina. Din it-tama hija għalina bħala nqra tar-ruħ, sħiħa u qawwija. Bija aħna nidħlu il-ġewwa mill-velu fejn qabilna daħal Ġesu għalina meta sar għalina u għall-bnedmin sar għal dejjem il-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ir-rodda ħaj lill-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Infittxuhom daw kollha li jitaxqu bihom ngħidu flimkien. Waqqaf tifkira bil-eġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej u jagħti l-għajxin lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu ngħidu flimkien. Bat jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu
qaddis u tal-biża' u ismu għal dejjem jibqa' t-tifkira tiegħu. Ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawrilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Dak iż-żmien, f'jum is-sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-dixxipli tiegħu huma mixjin bdew joqtew iż-żbul. U l-Fariżej staqsew: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? U qalilhom: qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kien il-ħofs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu ħlief il-qassisin u ta' minnu wkoll lil min kien miegħu. U qalilhom: is-sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-sibt ukoll huwa sit. Il-kelma tal-mulej. F'din is-silta tal-Vanġelu naraw silta oħra ta' diskussjoni li Ġesu kellu mal-Fariżej u mal-Iskribi, illi l-Iskribi ma setgħux jaċċettaw id-diskors jew it-tagħlim b'awtorevolezza li Ġesu kien qed jagħmel. U dejjem kienu jsibu xi ħaġa biex jippruvaw jakkużaw lil Ġesu biex itelfu il-figura tiegħu bħala Missija. Is-sallut, speċjalment l-Iskribi u Fariżej, kienu dawk in-nies li kienu josservaw il-liġijiet preċiżjoni kbira. U però kif kienu jgħidu l-profeti għall-poplu tal-Alla, illi dan il-poplu ifaħħar l-Alla f'ommu imma qalbu imbeda minnu. Għaliex x'jiswa tosserva l-liġi ta' Alla u mbagħad, essoġjalment ovvjament, u mbagħad il-qalb hija mbeda minn Alla jew il-qalb hija mimlija mibejla. U naħseb hawnhekk għandna nieħdu tagħlima. Aħna il-liġijiet tra virgoletta tal-Knisja kif nobduhom? Bil-qalb jew biss esterjorment biex tapari aħna insara. Niġu l-Knisja għall-qoddies, niġu minħabba l-preċett jew għax inħossuna imsejħa minn Alla biex jagħtina l-imħabba tiegħu permezz tal-kelma u tal-Ewkaristija? Għaliex x'jiswa li ngħidu aħna insara u nisservaw il-kmandamenti b'mod estern u l-qalb tagħna mimlija forsi ma nix mibejda ma mhux imħabba lejn il-proxmu u forsi lejn il-ħajja. Għalhekk il-Lut akkużaw lil Ġesu illi f'waqt is-sibt id-dixxipli tiegħu kisru liġi għaliex kellhom 39 regola illi ma jistgħux jagħmlu xogħol f'nhar ta' sibt. U waħda minn dawn kienet illi taqta' iż-żbul. Għalihom kien ksur ta' liġi illi s-sibt u Ġesu ikkwitalhom fatt fl-Antik Testament meta għalilhom David li ovvjament il-Fariżej kellhom rispett u mħabba kbira lejn din il-persuna, għalilhom David meta kien fil-bżonn ma daħalx ukoll l-ikel li kien biss riservat għall-qassisin. Allura Ġesu għalhekk qal hawnhekk hawn minnu sit
tas-sibt. Allura it-talima nistgħu nieħdu eżbieb illi ma nkunux skjavi tal-osservanza esterjuri tal-preċetti anke tal-Knisja, imma dak li nagħmlu bħala preċett jew bħala kmandament irid ikun frott ta' mħabba mill-qalb. Għax il-qalb hija dik li toffri lill-Alla l-imħabba u fil-qalb nirċievu gratuitament l-imħabba tal-Alla. Allura Kristu dan il-sita tal-Vanġell l-lum irtedilna li nkunu liberi, free minn dik l-iskjavitu ta' anke ta' ċerti tradizzjonijiet. Aħna hawnhekk għandna ħafna tradizzjoni u billi ngħidu viva San Paolo, viva San Giuseppe, u mbagħad m'għandna rispett lejn ħadd lanqas lejn il-Knisja biex ma ngħidx lanqas rispett lejn Alla, ma fiex sens. Allura l-osservanza ta' kull preċett trid tkun frott ta' konversjoni tal-qalb, jiġifieri ta' mħabba lejn Alla. Umu bil-wifqa u rresqu it-talb tagħna. Nitolbu għall-Papa, għall-isfijiet u għas-saċerdoti sabiex jesprimu l-awtorità li għandhom fil-Knisja bħala servizz ta' mħabba. Nitolbu għall-pajjiżna sabiex ikollna liġijiet ġusti għal ġid ta' kulħadd u sabiex il-kol kemm aħna nħarsuhom bl-akbar responsabilità. Nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin ibatu kull xorta ta' jassar fir-ruħ u fil-ġisem sabiex jiksbu l-ħelsien tagħhom fi Kristu. Nitolbu għalina hawnhekk miġbura u dawk li din iseguna bil-mezzi soċjali sabiex il-ħelsien li kisbilna Kristu jenna narfu, nażlu kull ma tajjeb u nwarbu kull mu ħażin. Nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li huma weħidhom kemm fid-djar u kemm fl-isptarijiet biex l-imħabba l-istranija u s-solidarjetà umana tkun għalihom okkażjoni biex jesperimentaw l-imħabba tal-Alla. Nitolbu irresqu wkoll it-talb personali tagħna. U Alla li fi Kristu għamiltna ulied ħielsa, għatina li ma nsiru qatt il-sira tal-proġetti u attivitajiet tagħna imma narfu nirrealizzaw kollox fi bdek Ġesu li tiegħu huwa żmien u l-eternità, lilu glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jitsieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubita jtajtna dan l-imbit li din nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej
li niċċelebraw dawn il-misteru kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sakrifiċċju iseħħ l-emejjel tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Għaliex int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, qiemuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk u smawiet ma' serafini u l-qawiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettiek u xandu bil-fer għamettiek. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħajra xoġbuk til-ħana għawn u dimek biex naħduk, u mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddej tiegħek li grima li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infarruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-ser li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannex fi diġġib iżda rizda mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom kun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missiele benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Għatina mulej l-Spiritu tal-imħabba tijek biex kif tmajtna l-kol minn ħobza wahda ta' sema, ekku kol fit-tiba tijek tamilna qalb wahda bejnitna bi Kristu Sidna. Il-mulej makom.
Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif iċċelebrejna l-Ewkaristija fil-bidu ta' dan il-jum, nafdaw ukoll din il-ġurnata taħt id-del ta' Marija billi ngħidu Titava Marijiet lill-Madonna ta' Pino. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.